Il-Gvern ressaq kontroprotest tal dak ippreżentat mill-Kamra tal-Avukati immexxija mill-Avukat Peter Fenek dwar allegazzjonijiet ta' xi sorveljanza f'komunikazzjonijiet bejn avukati u klijenti tagħhom fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fil-kontroprotest l-Avukat tal-Istat Chris Soler ċad mod kategoriku dawn l-allegazzjonijiet bħala infondati. Il-Gvern wieġeb għal protest tal-Kamra tal-Avukati e kif din ħarġet direttiva biex nhar it-tnejn li ġej l-avukati ma jagħtux servizzi legali. Dr. Soler qal li l-protest oriġinali jikkonferma ma kien hemm l-ebda sistema organizzata ta' interċettazzjoni jew sorveljanza simili waqt li ġie sostnut ukoll li l-privileġġ bejn avukat u klient u mħares mill-Kostituzzjoni u mill-Konvenzjoni Ewropea ta' drittijiet tal-bniedem fost oħrajn. Fil-kontroprotest jingħad ukoll li l-allegazzjonijiet li saru huma infondati u ma ġew sostnuti b'evidenza. L-Avukat tal-Istat sostna li l-protesti taħoloq konklużjonijiet żbaljati dwar l-integrità tas-sistema ġudizzjarja u tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Il-Gvern argumenta li l-istqarrijiet li saru fil-protest oriġinali setgħu jnaqsu l-fiduċja pubblika fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja u fis-salt ta' dritt filwaqt li sostna li rispett lejn il-fatti u l-istat ta' dritt għandu jibqa' l-bażi ta' kull diskussjoni pubblika fuq il-każ. Sadan it-tant, brabta ma' dan u rapporti li priġunier seta' kellu l-internet fil-ħabs tkellem ukoll il-Prim Ministru Robert Abela meta wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara l-laqgħa tal-grupp parlamentari. Inkjesta interna illi qiegħda tistabbilixxi il-fatti, de-fatti saret komunikazzjoni diġà l-episodju qiegħed jittieħed bis-serjetà illi tixraqlu l-inkjesta tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet u l-konklużjonijiet tagħha u skont dak il-konklużjonijiet li nkun anke f'qagħda illi nippubblikaw sakemm l-inkjesta ma tirrakkomandax mod ieħor jiġu ppubblikati wkoll u jittieħdu l-miżuri li huma meħtieġa.